It-tieni ħadd tal-Għid. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kottra kbira ta' dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmin tal-Mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur iqegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatejt dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-Mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Il-leminija tal-Mulej il-fuq merfuqa, il-leminija tal-Mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. M'ammutx imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-Mulej. Ħaqarni tassew il-Mulej iżda ma telaqnix għall-mewt. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-Mulej seħ dan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-Mulej ħanifirħu u nitennew fih. Faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżies, kull min jemmen li Ġesu hu l-Messija mwieled minn Alla u kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Min dan nafu li nħobbu lill-Luli Alla meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din il-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu. U l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal għax kull min mwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Din ir-rebħa fuq id-dinja il-fidi tagħna. Għax minnu dak li jeleb lid-dinja? Jekk mhux min jemmen li Ġesu hu l-iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġie bl-ilma u d-demm, Ġesu Kristu. Mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu hu li jixed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar filgħaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom Islim għalikom. Kif qal hekk urihom idejhu ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-Mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom Islim għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li iżommhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-Tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lill-Mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sibej fuq il-marka tal-imsiemer u idi fuq ġenbu, jien ma nemmenx. 8 jiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, għad f'nofshom u qalilhom Islim għalikom.
Imbagħad qal lil Tomas: ġib sebek hawn wara jdejja u ressaq idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tomas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-Mulej.